Nilqakom għal programm ieħor politiku. Illejla ġewwa l-istudju miegħi nilqa' lil Dr. Louiseanne Pulis, tkun kandidata f'isem il-Partit Nazzjonalista għall-Parlament Ewropew. Mela, kif sejra l-kampanja? Leonet, grazzi tal-istedina. Il-kampanja sejra tajjeb, jina nieħu pjaċir nintaqa' man-nies, nieħu pjaċir nisma' l-esperjenzi tagħhom, tintaqa' ma' kull tip, tintaqa' ma' ħafna dibatijiet, tintaqa' ma' ħafna esperjenzi. Hija xi ħaġa sabiħa. U mbagħad is-sentimenti huma diversi, hu min irid jivvota, min ma jridx, min imqażżes bis-sitwazzjoni, min jaħseb li l-Ewropa l-bogħod biss u ma teffettwanix. Hija mixture ta' emozzjonijiet ħanajtek. Issa, mill-viżis ovvjament li qed tagħmlu kif qed tajjeb tintaqa' ħafna man-nies b'mod regolari. Forsi jinnaf żewġ issues li l-iktar li qed joqtu lin-nies bħalissa. Ovvjament hawn ħafna issues għax hawn ħafna d-gergir u insomma kif kulħadd jaf, però f'lim taħseb kemm ikollok tagħżel l-iktar inkwitat in-nies fuqhom. Mill-bieraħ law l-eluq tal-inkjesta tal-Vitals u Stewart. L-ambjent, il-korruzzjoni u anka l-immigrazzjoni u l-overpopulation. Dawk naħseb l-iktar li qed idejqu n-nies. Okay, issa kif semmejt inti wkoll għadha kif ingħalet l-inkjesta ovvjament hemm kien hawn il-medja ovvjament ta' prominenza kbira xi ħaġa tistennija u li hemm jiterġu fiha di mhix xi ħaġa taċċajt jew li wieħed li jħodha lajt, da hemm nies prominenti ħafna bħal ex-Prim Ministru Joseph Muscat, Edward Cicluna li llum huwa l-Gvernatur ukoll tal-Bank Ċentrali. Inti da kif tara li jista' jkollu effett fuq Malta u anka l-Ewropa issa kif ħares lejna xaħna wara li tafawna wkoll grey list ħabba daw it-taħwit li kien hemm. Aħseb huwa issa l-ispeċi hemm l-akkużi black on white x'jista' jiġri. Ara, aħna għaddejna minn ħafna skrutinju. Mhux għaliex kif jippruvaw jallegaw li kien hemm it-traditur u marru jużawhom l-Ewropa. It-traditur kien minn ġab daw l-affarijiet fuq pajjiżna. Jiġifieri, pereżempju, l-iskrutinju qawwi beda wara li nqatlet Defni Caruana Galizia. Ovvjament, is-sitwazzjoni tad-demokrazija, is-sitwazzjoni tas-saltna tad-dritt. Barra dak imbagħad il-livell ta' korruzzjoni, il-livell li ta' ħasil ta' flus li tafana fuq l-lista l-griża. Issa, l-eluq ta' din l-inkjesta titfana fil-passit tajjeb. Il għaliex l-istituzzjonijiet Ewropej ilhom jiġru warajna biex aħna nkunu konformi u jkun hemm infurzar tal-liġijiet. Jiġifieri this is a way forward in the right direction. Huwa pass tajjeb. Li huwa pass lura huwa kif il-Prim Ministru qiegħed jattakka lil kulħadd u jgħajru establishment mela qajjar il-ġurnalisti, lill-istudenti, lill-Partit Nazzjonalista, lill-Knisja li għalih kollha qegħdin jaħdmu kontra il-partit. Mhux miegħu kontra tiegħu. Imma skużi ta' il-ħażin jibqa' ħażin. Bħalma tajjeb jibqa' tajjeb. Da jekk xi ħadd tagħmel ħażin u issa ħajjiġi moddi ħaq. Ħalli ħajjiġi moddi ħaq. Inti ilek tant tajjeb l-istituzzjonijiet biex jaħdmu, ħallihom ħajaħdmu b'mod seren. Alright, u qed nimmaġin tvoldri naħseb temmen li għalkemm Joseph Muscat kien irreżenjaw hekk minn meta ħaw ver Roberta Bella donnu l-affarijiet ftit li xejn bidlu. Forsi naqra kozmetika kien hemm ta' tibdil għax donnu daw l-affarijiet ma waqfux ta' korruzzjoni hekk fil-pajjiż nisu kollox baqa' għaddej. Kif kien? Mela, il-famuż pattim xajtan. Forsi issa qed inkunu nafu Il-kontinuità. Diki. U jiena nemmen pereżempju li id-deċiżjoni ta' Joseph Muscat li ħareġ b'tant qawwa li ħajkandida ruħu għall-Parlament Ewropew kienet iktar a show of force biex jgħidlu isma' jekk mhux ħallini nilab ħanibda nkisser il-partit. Għaliex iva, din hija realtà magħrufa, no big secret, jiġifieri li Joseph Muscat baqa' ħafna maħbub. U Roberta Bella mhuwiex popolari daqs Joseph. Huwa fattu. Jiġifieri u Roberta Bella malli beda jara l-qawwa ta' Joseph u li niġej warah, mill-ewwel beda jbaxxi rasu. Jiġifieri Roberta Bella jixtieq jew ma jixtieqx jinqata' minn ma' Joseph ma jistax. Ekku, huwa parti minn xulxin.
Issa, issue oħra li qed tiġi diskussa waqt għal dawn l-elezzjonijiet f'Malta speċjalment huwa li hu qed tipproponi li jkun hawn id-dritt tal-abort jidħol fiċ-Charter of Fundamental Rights. Inti x'taħseb fuq di? U taħseb ikun żballek l-Ewropa tittoqgħod tindaħal f'kull ħaġa speċi pajjiż jagħmel. Sa suppost aħna għandna deroga fuq l-abort voldi li ma tadħanna. L-ewwel nett, id-deroga għadha applikabbli. U di riżoluzzjoni mhix binding. Issa, ħadd ma jista' jisfurzana sakemm id-deroga għadha in vigore, ħadd ma jista' jisfurzana. Jiena ma naqbilx mal-abort. Tgħidli għaliex? Għaliex jekk inti taqbel li t-tarbija hija ħajja fil-ġuf, mela allura għandek id-drittijiet tal-om u drittijiet tat-tarbija fil-ġuf. Apparti id-drittijiet tal-missier. Għaliex jekk dil-ħlejqa hija ħajja u din anke l-leġislatur jirrikonoxxiha għaliex fil-liġi tal-IVF jgħid li l-embrio ġo test jubda laqas ġo l-ġuf huwa ħaj. Ġek. Allura, x'differenza għaliex allura fil-ġuf tal-mara mhuwiex? Jekk il-leġislatur qed jirrikonoxxi li ma li ġiet fertilizzata l-bajda hija ħajja, mela allura dik għandha drittijiet. U hemm id-drittijiet tal-om, id-drittijiet tat-tarbija u nerġa' ngħid ma nistgħux laqqas ninjoraw id-drittijiet tal-missier. Għax il-missier huwa parti meta jkun hemm Id-DNA għandek 50% tal-om, 50% tal-missier. Ekku, issa suġġett li naf li għandek għal-qalbek ħafna huwa l-ambjent. Nafu sfortunatament kif spiċċa l-ambjent ġewwa pajjiżna, speċi kollox jisu għaxtu kol siġra li naraw fitri. Gwerra. Toro kollu jitlestew jinqalaw trabijiet, insomma, u kull ħaġa prattikament dranaċ fil-bahar, prattikament kollox. Pero li ju isa irrikonoxxiet il-fat li rridu l-ambjent neħdu ħsiebu, u semmek għasib kulħadd jaqbel l-ħares ma nkunu. U tatna l-fondi biex nagħmlu l-green spaces. Il-problema hi li daw il-green spaces qed jispiċċaw deserti ta' konkos b'xi 4 sari. 4 sari, u ġili jkunu tal-plastik ukoll. Il-green spaces suppost ikunu imsaġar jew boskijiet. B'ħafna siġar li jagħtu d-dell, li jagħtu l-ossiġnu, li jnatfu l-arja, li jassorbu l-ħsejjes. Bħal buschetti, Eżatt. kif biex niftehmu. Eżatt. Jew għall-inqas il-pjazzet ikollhom green coverage, għandek canopy, għandek is-siġar kbar li qed jagħmlu l-istess funzjoni. Pereżempju, jiena nara il-pjazza ta' Raħal ġdid kif kienet qabel. Kollha siġar tal-fikus kbar bil-bankijiet taħtom l-anzjani kollha fis-sajf jgħidu kelma illum. Pjazza konkos għal ġieħna iswed biex iktar ix-xemx tikkarga fuq. Min ħajoqgħodlok fuq il-bank jgħid kelma fis-sajf. Insa. Le, mhux hekk. Issa, però kif għedna huwa tajjeb li hu ndunat li speċi l-ambjent iridu neħdu ħsiebu, però ftit ilu rajna protesti kbar mill-bdiewa ġewwa l-Ewropa. U sa ċertu punt jien naħseb li kellhom raġun fil-protesti għax daw li qishom ridu jagħmlu li hu. Huwa tajjeb li ovvjament ridu jibbenjaw il-pestiċidi li fl-aħħar mill-aħħar qabbat il-mart li jenna u lil kulħadd. Però mbagħad ma jagħmilx sens li tibbenjhom ġol Ewropa u tħallihom jidħlu minn pajjiżi oħra u xorta nikluhom. Vodri taħseb li ġie li jkun hemm forsi miscommunication ukoll bejn il-pajjiżi u l-Kummissjoni li xi ħaġa tkun tajba imma kif ħankunu ħanimplementaw mbagħad ħażin għax l-pestiċidi ħżiena għall-bdiewa tagħna. Imma il-problema dik l-idejat fl-idejal huma tajbin. Però mbagħad tittara kif ħatwettaqhom fil-prattika. Biex tkun taf kif għandek twettaqhom fil-prattika, inti titkellem mal-stakeholders. Ma tistax taqbad u toħlom bliġi mingħajr ma titkellem mal-bdiewa, mar-raħħala, mas-sajjieda. Li daw qed jitimgħuna kuljum lil kulħadd. U ma tinkludix lilhom u ma tinvolvix lilhom u ma tistaqsix lilhom, ma tistax. Għax imbagħad tara x'jiġri. Issa, ukoll fuq biex inkomplu daqsxejn mal-ambjent u ukoll għax jidħol l-ikel fiha di. L-Ewropa tidher inkwitat issa wkoll biċ-Ċina fis-sens ilna snin affarijiet deħlin biċ-ċip minn hemmhekk ovvjament dawk ċertu kumpaniji kellhom jalqu fl-Ewropa u għall-ambjent ngħidu l-verità. Ma jagħmilx sens li inti flok tiġiġa tixtriha minn Malta li tkun Malta
Tixja miċ-Ċina li tiġi bl-ajruplan ara kemm nagħmlu iktar noħolqu iktar CO2 mhix fl-arja. Il-farm to fork. Issa, però taħseb li dan irid isir bil-mod u naraw li l-industriji tagħna fl-istess nifs mhux noqtluhom Iridu ntuhom ċans jadattaw. Iva. u li ju għandha tipproteġi mbagħad lill-kumpaniji Ewropej ovvjament. Ħanajdlek, il-bdiewa waħda mir-raġunijiet li protestaw ukoll kienet illi ħafna mill-fondi jieħduhom il-kbar. Mhux hekk. U allura bdiewa li għandhom ftit eliqi jew m'għandhomx medda kbira ta' eliqi jew ir-raħala li irabbu ftit annimali ma jeħdux finanzjament daqskemm suppost għaliex il-kumpaniji l-kbar jieħduhom. Le m'għandix tkun. Inti di tal-one size fits all tweġġa'. Għaliex ġlek ma jiġix lil kulħadd. Mhux hekk. Tittara skont id-daqs u tadatta. U li żgħir trid tipproteġih kważi iktar mill-kbir għax il-kbir iktar b'saħħtu. U fil-verità ġieli jiġri bil-kontra, anzi mhux tal-li dik tal-żgħir ma nagħtux kasu u kollox il-kbir. Issa ħandaħħal ukoll fuq dil biċċa ftit forsi l-edukazzjoni wkoll li ħadna u li forsi qed jieħdu llum. Għax fil-verità meta għalmenu ħadd nitkellem meta kont żgħir jien. Mingħajr ma konna nirrealizzaw. Konna nirriċiklaw ħafna affarijiet. Iva. Fl-ixken ta' ħġieġ, fodri tieħu l-ikel l-iskola ġo kaxxa u terġa' ġġiba d-dar. Voldri, fil-verità kienu kollok garbage bag żgħira wkoll. Xtarmi llum kollox ġi. Voldri taħseb li għandna forsi bħal edukazzjoni naraw x'sar ħażin fil-verità wkoll tu daw l-aħħar snin u nirranġaw fejn nistgħu nirranġaw u billi mmorru lura għal ċertu affarijiet li kienu tajbin. Għall-ambjent għalfejn m'għandniex. L-Ewropa qed tirrikonoxxi li s-single use plastics mhumiex tajbin għall-ambjent apparti kemm jiġġeneraw skart. Mhux hekk, ovvjament hu. Jiġifieri u qegħdin jiġu bend dawk ħafna single use plastics għall-inqas u iva tajjeb li nerġgħu ndaħlu il-ħalib. Jaw, l-ħalib, għax qed il-ħalib tal-fliexkun l-Ingilterra lek qed ngħidlek l-Ingilterra daħluha tal-ħalib tal-fliexkun reġgħu daħluha iva, ġifieri mhux kulħadd. Ovvjament. Imma min irid u jiġi l-milkman iġiblek fil-fliexken tal-ħġieġ. U fil-verità wkoll ara eżempju nsemmu l-plastik da, illum huwa xjentifikament pruvat kemm qed joħloq mart. Se nixorbu mill-fliexken tal-plastik aħna kollu microplastics. Apparti li qed iniġġess l-ibħra, qed iniġġess l-arja, ġifieri iva l-microplastics. Issa jekk tkun elett inti fliju, taħseb tista' taħdem forsi biex ikun iktar fondi fejn tidħol enerġija alternattiva għax fuq dan isimgħu ħafna kliem sabiħ min-naħa tal-gvern fil-preżent. Imma mbagħad eżempju anke ħanġibu tipo power station biex jekk jaqa' tad-dawl taħdem bid-diesel erġajna. Voldri generator insomma, xħajkun. Ma taħsibx li jien naf qegħdin fi stat redikolu li nerġgħu nġibu bid-diesel affarijiet jaħdmu. Meta fl-istess nifs neħdu l-fondi tal-EU biex ta' parsi nagħmlu l-affarijiet kif suppostu hekk. Mbagħad qed nerġgħu nirrikorru għal l-affarijiet. Ara. Hawn mismanagement kbir. U m'hawnx ippjanar. Mela, karozzi hawn kważi 500,000. Kull karozza tipproduċi medja ta' 4 tunnellati ta' karbonju fis-sena. Qed nagħmlu gwerra qalila kontra s-siġar. Il-green spaces mhux qed nagħmluhom kif suppost. Issa, aħna vera it-Treaty on the Functioning of the European Union jgħidlek li di ma japplikax il-one size fits all minħabba jekk tkun gżira id-daqs il-popolazzjoni, jekk ma jkollokx riżorsi naturali, aħna allura tapplika għalina li ma nkunux fil-one size fits all u allura nistgħu ninnegozjaw derogi. Però xorta ħanibqgħu nieħdu dik l-arja mniċsa li qed tisplodi mart respiratorju, li qed tisplodi l-mart tal-kanċer, li qed tisplodi d-dimensja, li qed tisplodi l-awtiżmu. Iġifieri u mart ieħor li huma kollha konnessi wkoll ma' tinġis fl-arja u fl-ambjent. Iġifieri il-biċċa tagħna rridu nagħmluha wkoll. Jekk inti
fejn f'żoni urbani fejn m'għandekx siġar, ir-rata tal-kriminalità hija ogħla. Iġifieri, maħna qed nagħmlu disservizz kbir lin-nies u lill-ġenerazzjonijiet futuri meta nagħmlu gwerra qalila kontra siġar. Meta maħniex nieħdu il-miżuri biex ma jkollniex arja mnizza. Għaliex jiena semmejt il-karozzi, però Malta nbidlet f'sit ta' kostruzzjoni wieħed. Il-particulate matter mis-siti ta' kostruzzjoni huma perikolużi daqs it-tħaħen tal-karozzi. Jiġifieri aħna għandna the world's Għalhom naqranni x'inhi li għadek. mela labra fina mill-kostruzzjoni tidħollok fil-pulmun u iva wkoll tikkaġuna mart. Hija perikoluża l-istess daqs it-tħaħen tal-karozzi. Jiġifieri qed nagħmlu dil-kontaminazzjoni kollha u m'aħniex nippruvaw insibu bilanċ biex ineħħiha. Biex natfu speċi mbagħad l-arja tagħna. Semmejt ukoll punt minnhom hemm għax ovvjament hija l-popolazzjoni hawn Malta l-verità dejjem konna overpopulated ħabba Iva. anke meta konna għadna Maltin biss. U l-gvern iddeċieda l-aħħar 10 snin prattikament li jiġi kulħadd bla kontroll tista' tgħid u n-numri baqgħu dejjem qed jikbru. Din hija xi ħaġa li fil-fema tiegħi m'għandax taqsam xejn ma' razziżmu, karozzek ta' 10 minn nies ma tistax titfal 20 jew 30. U issa qed imbagħtu naħseb jien il-konsegwenzi fuq Malta fuq l-infrastruttura li qed tikrolla prattikament tista' tgħid f'kollox u kull Kull aspett, iva. lokalità ta' Malta, in-nies kulħadd indannat għax inti tkun tagħmel sa tgħid fit-traffiku minn filgħodu kull ma tkun trid xi ħadd jgħidlek nofs ta' kelma u nispiċċaw ikonna xi baġliet u hekk. Di taraħ inti problema serja u li forsi anka għalkemm kien hemm nies li pruvaw ġewwa Brussels u hekk biex in-nies li jidħlu għalmenu f'Malta u fl-Ewropa ikun hemm tkun taf min huma. Mhux kulħadd jidħol għala xanxija. L-ewwel suppost għandna l-Aġenzija Identità li tivvettja lil dawn in-nies. Issa, Identità diġà ġiet ikkundannata fl-inkjesta Jean Paul Sofija. Hi qalet il għaliex għandhom pressjoni. Mela dik waħda, għandek ma tafx min dieħel, isnajja. Da xiġifieri inti ikun mastru daxxa jew ikun teacher u titfgħu fuq sit ta' kostruzzjoni. Mela qed jipperikola lilu nnifsu, qed jipperikola l-ħaddiema l-oħra, apparti li żgur li x-xogħol mhux ħajkun skont is-sena u l-arti. U fil-fatt daw il-15 waqgħu xitlet. Iva, il-bieraħ ġarfet binja oħra. U l-waħed binja oħra, u xi ħaġa jiġri li. Għandek ukoll il-problema tal-prekarjat li huwa skjavitu modern li huwa sfruttament tal-ħaddiema. Mela dan, jekk ħadem l-40 sija, għaliex m'għandux jitħallas daqs ħadd ieħor? Għaliex jieħu persentaġġ il-kuntrattur li jħadmu? Ġifieri hemm ħafna problemi. Issa il-gwaju dan li hemm direttiva tal-Ewropa li suppost kellna aħna nagħmlu liġi li tirrifletti dik id-direttiva sal-ewwel ta' Awwissu ta' 2022 ġifieri qegħdin sentejn Ejtar diġà. in default diġà biex il-prekarjat jinqata'. Imma Malta nibqgħu websu rasna u qed ibatu l-barranin għax hawn inġustizzji soċjali kontrihom kbar. Qed ibatu wkoll il-Maltin il għaliex l-ewwel nies il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom marru l-baħar. U anka fejn jiġi kirjiet u xiri ta' proprjetà. Illum 95%, 95% taż-żgħażagħ ma jeffordjawx jixtru d-dar tagħhom. Ħafna minnhom laqas jeffordjaw il-kera. U jispiċċaw jew mal-ġenituri tagħhom ara xi problemi għandna bil-YMCA mhix laħħaq. Soup kitchen. Is-soup kitchens. Walla ħasma xhuma. U tajjeb li ngħidu l-ewwel nett Father Hillary li jiftakar il-gwerra qal li ma jiftakarx faqar bħal dan ħelif fit-tieni gwerra dinjija. Li hija inkwetanti immens. U il-maġġoranza kbira ta' daw is-soup kitchens jitimgħu lil Maltin mhux lil barranin. Volderi, apparti minn hekk biex forsi nżidu fuqha wkoll di. Minn surveys riċenti li saru wkoll anke ħafna Maltin qed jitilqu, inkluż iż-żgħażagħ speċjalment. Issa meta għandek pajjiż għandna l-inqas birth rate. Iż-żgħażagħ li hawn qed jitilqu fil-verità dal-pajjiż futur għandu. L-istatistiċi juru li aħna ħanispiċċaw minoranza f'pajjiżna.
Issa li qed jitilqu ż-żgħażagħ hija problema kbira x'għandna brain drain qawwi. Iż-żgħażagħ huma il-ġenerazzjoni ta' għada, huma l-mexxejja, huma l-ħaddiema, huma l-ġenituri, huma CEOs. Jiġifieri le, Malta mhux ħatibqa' tal-Maltin. Issa, suġġett ieħor ukoll li naf li huwa qalbek ħafna huwa id-diżabilità. Iva. X'fondi hemm għax l-Ewropa fil-verità hemm fondi fejn tgħinu anke affarijiet oħra, kif nistgħu forsi nużaw dawn l-affarijiet aħjar għal Malta biex ovvjament il-ġenituri li għandhom tfal b'diżabilità ikunu jistgħu jgħixu daqsxejn iktar komdi u wkoll it-tfal li jkunu b'diżabilità ngħinuhom biex ikunu aħjar huma wkoll li fl-aħħar mill-aħħar dawn ħajkunu ċ-ċittadini ta' għada. Ara, Ħajkunu parti mis-soċjetà. jiena persuni l-ewwel nett id-diżabilità sewwa inti tista' titwieled biha jew takkwista fil-ħajja minħabba età jew minħabba inċident jew mart. Issa, għandek problema. Għaliex? Hemm l-ewwel nett di li nitfgħu id-diżabilità kollha f'keffa waħda. U allura noħolqu anka diskriminazzjoni bejn diżabilità oħra. Il għaliex kull diżabilità għandha il-bżonnijiet speċifiċi tagħha. U mbagħad għandek ħafna iktar diskriminazzjoni kontra persuni b'diżabilitajiet li ma jidhrux. Jew persuni b'diżabilitajiet mentali u psikoloġiċi u anka persuni bi problemi ta' saħħa mentali. Id-diskriminazzjoni hija tremenda biss pereżempju xahar ieħor tispiċċa s-sena skolastika. Ataw 180 student li jbatu bl-awtiżmu li għadhom ma rifsux l-adba tal-iskola daw. Mela għandek id-dritt bażiku tal-edukazzjoni li qed jiġi mċaħat mill-gvern. Għaliex? Għax m'hawnx investiment fir-riżorsi. Jekk inti ma investejtx fl-edukaturi, jekk inti ma investejt laqqas fil-LSIs, daw it-tfal qed jispiċċaw ma jistgħux jieħdu edukazzjoni. Issa l-istatistiċi huma li persuni b'diżabilità ixini d-diżabilità huma fl-iktar riskju li jkunu abbużati, li jirċivu edukazzjoni adegwata, li jkunu f'xifer ta' faqar u li jingħataw trattament mediku inferjuri. Suppost il-gvern huwa obbligat li persuna li jkollha dal-iżvantaġġ jara kif jagħmel u jtieħ riżorsi biex dak l-iżvantaġġ jonqos. Minflok dak l-iżvantaġġ qed inkabruh. Inti l-investiment hekk għandu jkun, pereżempju, kellna l-baġit ta' diżabilità severa. Flok jingħata l-min vera kellu bżonn, spiċċajna nixtru l-voti bih. Mhux hekk xi ħaġa skandaluża kbira. Issa, l-Ewropa tirrikonoxxi li l-poplu Ewropej huwa poplu li qed jixjieħ. U allura rigward diżabilitajiet ta' mobilità, problemi ta' mobilità u dawk sensorjali, ħasbet u hemm il-liġijiet. Fejn iġu diżabilitajiet li ma jidhrux u problemi ta' saħħa mentali, liġijiet għadna ma hemm xejn. Jiġifieri jiena dak huwa il-ħsieb tiegħi. Il għaliex l-għajta tal-iktar vulnerabbli hija l-inqas waħda li tinstema' u jien irrid namplifika u nkabbara biex ikun hemm liġijiet ħalli jipproteġu d-drittijiet ta' dawn in-nies, jirrikonoxxuhom u d-drittijiet tagħhom jieħduhom. Semmejt fosthom is-saħħa mentali għax taħseb fil-verità però dak li qed jiġri ngħidu Malta x'aħna fl-aħħar mill-aħħar Malta din. X'ġara dawn l-aħħar snin illegalizzajna tista' tgħid id-droga kontra kull espert tat-tobba però xorta minni ovvjament għall-voti u biex nidhru ħelwin. Il-pajjiż kif qed jiżviluppa dak li jkun kważi kważi għasek tmur mixi għaxek tmur mixi ħalli f'karozzi u flettijiet quddiemek ma tarax, dawn mhux ukoll qed fil-verità joħolqu problemi u iktar każi ta' saħħa mentali. Iva. Li fl-aħħar mill-aħħar taħallas il-pajjiż daw għalihom u iktar joħolq problemi in the long run. Iva. Il-problema ta' kif ġiet legalizzata. Il-problema anka tal-ispazji ħodor iva fil-fatt il-Eurobarometer jgħidlek wieħed minn tnej għandu problema biex jaċċessa spazji ħodor, ġifieri għandna nofs il-popolazzjoni għandha problema biex taċċessa spazji ħodor. U anka in-nuqqas ta' nfurzar. Qed joħloq kif taqbad tgħid diżinteress totali fiż-żgħażagħ u ma distakkati iġelhom jiddistakkaw irwieħhom mir-realtà.
Għaliex dawn għandhom mezz ieħor ta' kif jaljenaw irwieħhom u ma jagħtux każ x'inhu għaddej. Issa challenge ieħor ukoll li hemm fl-Ewropa u li forsi ma nafx taħseb li għandna hekk tkun fl-Ewropa ovvjament taħdem fuqha hija li min ikollu l-business u tal-affarijiet jgħidlek il-burokrazija żejda li hemm biex isir xi ħaġa hija xi ħaġa kbira. Ovvjament qed titfa' lilna bħal Ewropa ma nibqgħux kompetittivi mal-bqija tad-dinja meta tara mbagħad pajjiżi bħal Ċajna, l-Indja u hekk li daw l-ekonomija tagħhom sparat il fuq. Daw ma tantx għandhom ħafna burokrazija, let's face it, daw hekk irid isir xi ħaġa taqbad issir u ħamorru. Taħseb li rridu naħdmu fuqha fil-verità. Li għandha titnaqqas il-burokrazija 100% iva. Across the board, jiġifieri mal-27 pajjiż membru il għaliex jekk speċjalment anka l-Ewropa qed tara tkabbir ulterjuri, allura aktar u iktar irridu naqsu l-burokrazija. Il għaliex aħna ġejna forza tgħidli forza rikonoxxuta mondjalment. U allura tajjeb li nkunu kompetittivi mal-bqija tad-dinja. Issa hemm ukoll xi ħaġa oħra li qed tolqot l-Ewropa u d-dinja kollha tista' tgħid hemm li il-gwerra li kien li hemm fir-Russja u l-Ukrajna bej insomma ġew l-Ukrajna bej ir-Russja u l-Ukrajna u wkoll dik li hemm f'Gaza riċentament. Li hu taqla kritika jew minn naħa jew minn oħra għax iżomm daqqa ma' ħaġa u daqqa m'oħra. Inti però hekk tkun eletta taħseb li għandna nibdew niddiskutu triq għal paċi. Fl-aħħar mill-aħħar naħseb li l-gwerer Le, qed joħolqu iż-żgħir ibagħad idejja fl-aħħar mill-aħħar. Għandek żewġ gwerer, it-tnej wara l-bib tal-Ewropa u ma tistax allura tagħlaq għajnejk għalihom. Issa, ovvjament is-sigurtà tal-Ewropa di li issa qed tqum u li kulħadd qed jgħid għax ħanibatu tfal għall-gwerra li hija gidba. X'inhi? Mela, l-Unjoni Ewropea bdiet bħala komunità kummerċjali. Ekku fil-bidu. Fil-92 ma' Trattat ta' Maastricht ġiet Unjoni ta' Popli u allura hemm mal-kummerċ żdiedu il-Common Security Policy u id-drittijiet soċjali ta' ċittadini. Issa, bli ġara fit-tieni gwerra x'ġara? Fit-tieni gwerra kien hemm wara l-ewwel gwerra kien hemm programm ta' diżarma l-Ewropa kollha. In-nies kienu għajjenin. Ovvjament. Meta l-Ġermanja bdiet tattakka u tieħu l-pajjiżi u tinvadi l-pajjiżi tal-madwar, kulħadd beda jdawwar wiċċu jgħid isma' din mhix gwerra tiegħi. U ħadd ma ta' każ. Jew irrifjuta li jagħti każ. X'hekk jkunu dik ma jgħid aħjar noqgħod Meta mbagħad attakkaw il-Polonja u kellha il-mostru kien kiber wisq. U l-Ewropa ma tridx li jerġa' ikun hemm repetizzjoni. Mela x'qed tagħmel? Qed tipprova ssaħħaħ is-sigurtà tagħha. Id-difiża. Għaliex? Inti jekk jiżdied fil-lokalità tiegħek is-serq, jekk inti tagħmel security cameras u tagħmel il-burglar alarms biex tipproteġi lilek innifsek. Naqblu? Issa, jekk tiżdied ħafna u naqbdu aħna r-residenti kollha u ngħidu isma' jenpoġġu bil-qiegħda u nagħmlu community police biex nipproteġu lil kulħadd. Mhux biex imorru għall-gwerra, imma biex nipproteġu liċ-ċittadini u dik li tittamel l-Ewropa. Li ikollha armata komuni biex tiddefendi l-Ewropa. Jiena ifimni tarma ruħek biex tiddefendi ruħek, biex iżżomm is-sigurtà. Dana hemm ħafna pajjiżi llum irrealizzaw li jekk il-gwerra teskala m'għandhomx biex jiddefendu rwieħhom. U allura inti għandek security in numbers, iktar ma jkun hemm maqda allura għandek iktar sigurtà. Alright. U inti għax hawn min qed jargumenta issa li wkoll anke aħna għandna nissieħbu fin-NATO li nitilfu n-newtralità tagħna. Inti taħseb li billi jkollna d-difiża tal-EU mhux ħanitilfu għall-newtralità tagħna jew? Ara, ġi tan-newtralità. Inti imbilli tara xi ħaġa ħażina u tgħidilha ħażina ma jfissirx li mhux ħatibqa' newtrali. Għaliex il-verità li issa.
Malta mhix firmatarja fil-PESCO. Il-PESCO hija l-għaqda Ewropea li tiffinanzja l-armi. Malta hija l-unika pajjiż li mhijiex firmatarju preċiżament minħabba newtralità. Però aħna moħħna mistrieħ li jekk ħajattakkawna, għandna l-Ewropa taqbet għalina. Użajna aħna U parti tiddefendina mill-Ewropa. li aħna wara kollox pajjiż żgħar. Issa, li nissieħbu man-NATO dika hija parti mill-programm tas-Soċjalisti Ewropej. Huma jridu li ejja nissieħbu ma nallejaw irwieħna man-NATO bħala alleanza naturali. Okay. Il għaliex u hawnhekk nifhem dan il-punt il għaliex u din hija sekli ma sseħħ. Għandna fenomenu fejn il-Vant qed iqum kontra l-Punent. L-ewwel żewġ gwerer kienu West kontra West, pajjiżi Ewropej kontra pajjiżi Ewropej, u mbagħad eskalatu daħlet kullum kien. Issa qed naraw il-Vant kontra l-Punent. Ok, mela, l-aħħar messaġġ tixtieq tgħaddi lit-telespettaturi biex ovvjament għall-elezzjoni jivvotawlek biex forsi jkun hemm bidla għall-aħjar. Jiena vera ġdida, però jiena lesta li naħdem b'integrità u mingħajr biża' kemm favur l-ambjent, kemm favur id-diżabilitajiet speċjalment dawk li ma jidhrux, favur is-saħħa mentali u anka favur l-ambjent. Il għaliex irridu nneħħu dil-mentalità li bil-fors l-iżvilupp irid tkun distruttiv. L-iżvilupp jista' jkun sostenibbli u allura jikkoeżisti mal-ambjent. Nirringrazzjak ħafna tal-li kont fil-programm tagħna u nawguralek ovvjament tal-elezzjoni u Grazzi qudiem lilek. nerġgħu nintaqgħu biex niddiskutu forsi affarijiet oħra anke forsi qabel l-elezzjoni u anke wara hekk Alla jrid. Grazzi. Nirringrazzja t-telespettaturi li kienu magħna llejla u nħeġġixkom biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla wkoll. Grazzi ħafna.